Stħarriġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li matul is-sena li għaddiet l-ammont ta' studenti li jagħżlu li jitilqu kmieni mill-iskola kien ta' ftit inqas minn 18%, 4 punti perċentwali inqas mir-rata tal-2012. Minkejja dan it-tnaqqis Malta se tibqa' timbotta sabiex tilħaq lan tagħha li sal-2020 ikunu 10% biss l-istudenti li jieqfu jistudjaw kmieni. L-aħħar statistika tal-NSO iffukat ukoll fuq is-suq tax-xogħol f'Malta, fejn fl-2017 ftit iktar minn 69% tal-persuni bejn il-15 u l-64 sena kellhom impjieg. L-NSO tikkonferma wkoll li 15 minn kull 100 impjegat kellu xogħol fuq bażi part-time. Ir-rata ta' impjieg f'Malta hija 1.5% ogħla mill dik fil-bqija tal-Istati Membri Ewropej. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna esperjenzat tnaqqis notevoli bejn l-2012 u l-2017, kif minn 6.2% fl-2012, ir-rata ta' persuni bla xogħol niżlet għal 4% san-2017. Fl-istess waqt, ir-rata ta' żgħażagħ mingħajr impjieg fl-2017 kienet ta' 8.6%, 2.3% inqas mir-rata f'pajjiżi Ewropej oħra. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll żieda fl-ammont ta' persuni li kisbu livell terzjarju ta' edukazzjoni, tant li fl-2017 Malta laħqet il-mira Ewropea li sal-2020 33% tal-popolazzjoni ikollha livell terzjarju ta' edukazzjoni.